It-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali Simon Busuttil bdieha fuq il-Molf biex jitkellem dwar l-ekonomija. Hemm ftit li xejn ta' dettalji u naqra li tkellem dwarha ukoll turi li bih fit-tmexxija ekonomika pajjiżna imur lura. Filwaqt li waħda mill-ftit ħafna proposti li jagħmel kienet li jekk ikun Prim Ministru jaħtar kunsill ta' esperti biex ituh il-pariri dwar l-ekonomija. Ser inwaqfu kunsill ekonomiku bħala bord konsultattiv illi jagħti il-pariri lill-Prim Ministru dwar is-sostenibilità fit-tul tal-ekonomija. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna irreaġixxa billi ta' dettalji preċiżi dwar l-iżvilupp ekonomiku ta' Malta u qal li l-esperti aħjar kellimhom qabel għax kien joħroġ bi proposti aħjar. Però fil-każ ta' dawn il-proposti il-konsern tagħna u tal-poplu tal-elettorat huwa din id-darba illi il-proposti tant saru bla doċ illi hemm riskju kbir ta' li ser inħottu dak li bnejna. Ġifieri, il-mod kif ġew mitfuqa il-proposti mhux biss huwa bla doċ jew kemm se jiswew flus u jfallu l-pajjiż. Fl-uniku numru li semma f'konferenza tal-aħbarijiet dwar l-ekonomija, Busuttil ukoll ammetta li bih fit-tmexxija pajjiżna imur lura u mhux il-quddiem. Qal li se joħloq 30,000 impjieg f'5 snin u r-reazzjoni tal-Prim Ministru kienet ċara ħafna. Jekk ħajamilek qed jammetti diġà li taħtu l-ekonomija ħadkun qiegħda tnaqqas ir-ritmu. Għas-sempliċi raġuni aħna f'4 snin biss żidna l fuq minn 35,000 job li kważi 30,000 minnhom huma full time u għandek kważi 5,000 oħra li huma part time. Jekk il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid illi f'5 snin ħa joħloq inqas jobs milli inħolqu issa f'4 snin qed diġà jammetti kemm l-affarijiet li għandu f'moħħu għall-ekonomija tal-pajjiż ħajwaqfu l-ekonomija tal-pajjiż. Fil-konferenza tal-aħbarijiet attakka investimenti maġġuri, fosthom il-ftehim tal-American University of Malta. L-American University ukoll hija niftakru illi hija deal fil-magħluq. Tkellem kontra l-investiment fl-isptar ta' Għawdex li se joffri kura aħjar u bxejn. Għalhekk aħna għadna illi fl-ewwel ġurnata tal-ġurament tal-Ministru ġdid għal Għawdex qabel imur fl-uffiċċju tiegħu f'San Franġisk fil-Ministeru ta' Għawdex imur l-ewwel l-isptar u jgħidilhom jien ġejt biex ngħidilkom illi dan l-isptar se neħduh lura. U saħansitra attakka u gideb dwar ta' Crane Currency li se jinvestu fil-manifattura u joħolqu mijiet ta' impjiegi. Il-Crane Currency investiment barrani illi tant ftaħru bih qalu illi ser jinvestu 100 miljun u mbagħad wara rajna illi l-100 miljun se jselfuhom il-Malta Enterprise. Kien għalhekk li meta tkellem fil-konferenza tal-aħbarijiet mal-Ministru Scicluna, il-Ministru għax-xogħol Evarist Bartolo innota kif Simon Busuttil huwa teddida l-impjiegi. Ir-ritmu li inqabad ma jistax jieqaf minħabba l-attitudni tal-kap tal-Oppożizzjoni. U dan il-pajjiż żgur ma jaffordjax li jmur lura għax jekk imur lura ikollna inqas impjiegi, il-gvern ikollu inqas dħul, aqqas ikun jista' stess jonfoq biex il-proposti li qed jagħmel ikun jista' jiffinanzjahom. Imbagħad ikollna problema kbira għan-nefqa fuq l-edukazzjoni, għan-nefqa fuq is-saħħa, għan-nefqa fuq is-servizzi soċjali u biex is-surplus li għandna jibqa' surplus.